Il-professur Vincent Marmara ppubblika stħarriġ li sar minnu u li jikkonferma li l-Partit Laburista m'għadux igawdi l-maġġoranza assoluta għalkemm skont dan is-survey għandu vantaġġ fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan is-survey jkompli jikkonferma trends negattivi għal Robert Abela u l-Gvern immexxi minnu. Għall-ewwel darba minn kemm ilu jippubblika surveys Marmara, il-Partit Laburista m'għandux maġġoranza assoluta fil-pajjiż. Din hija konferma tar-riżultat tal-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda. Din hija l-ewwel darba li dan l-istħarriġ ġie ppubblikat online u mhux fil-gazzetta. L-aħħar trust rating ippubblikat minn Marmara kellu distak ta' 27,000 vot bejn il-partiti u issa dan niżel għal 12,000. Id-differenza fit-trust rating bejn il-mexxejja issa kważi naqset bin-nofs. Dan l-istħarriġ xorta jibqa' stampa tal-mument kif kien is-survey tal-Malta Today ftit tal-ġimgħat ilu illi poġġa lill-Partit Nazzjonalista b'vantaġġ fuq il-Labour.